Il-Kummissjoni Ewropea approvat l-applikazzjoni ta' Malta biex tingħata fondi Ewropej biex twettaq proġett fil-Junction tal-Marsa, proġett li għandu lan li jnaqqas it-traffiku. Dan il-proġett huwa wieħed minn 31 proposta li ntgħażlu minn fost 700 proposta madwar l-Ewropa. Dawn se jibbenefikaw minn finanzjament sa 85% minn fond maħsub apposta. B'din il-proposta Malta se tibbenefika minn 39 miljun euro ta' fondi addizzjonali ġodda Ewropej. L-applikazzjoni tal-proġett li kienet sottomessa minn Transport Malta fi frar li għadda kienet meqjusa ta' kwalità għolja u rċevit marki għoljin fil-kriterji kollha neċessarji fl-istadju ta' evalwazzjoni. Il-Ministru Joe Mizzi esprima sodisfazzjon tiegħu għal dan ir-riżultat u saħaq li dan il-proġett se jgħin inaqqas it-traffiku fiż-żona tal-Marsa u l-madwar. Minnaħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta James Piscopo saħaq li minkejja li l-kompetizzjoni għal dawn il-fondi limitati kienet diffiċli, Malta rnexxilha tippreżenta proġett tal-aqwa kwalità. Dan il-proġett flimkien mal-proġett tal-Kappara Junction li se jibda fil-bidu tas-sena d-dieħla u warajh dak tal-Addolorata Junction huma parti mill-istrateġija ta' investimenti infrastrutturali li mistennijajn biex tkun eliminata il-problema tat-traffiku. Transport Malta mistennija tapplika l-30 miljun euro ta' fondi Ewropej oħra mill-istess fond fl-2017 għat-tieni fażi ta' dan il-proġett.